Għall-ewwel darba f'Għawdex se jkun hemm study hub b'ħidma mill-Gvern flimkien mal-għaqda studenti universitarji, l-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex u l-Università ta' Malta. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt il-ftuħ tal-Kungress bit-tema Malta Aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss f'Tasanna ta' Għawdex. Huwa spjega kif din se tikkumplementa fost l-oħrajn id-diversi għotjiet u benefiċċji mogħtija lill-istudenti Għawċin biex jitejbu l-abilitajiet tagħhom hekk kif dan hu pajjiż mibni fuq it-talenti ta' nisu. Fuq il-kampus tal-Università ta' Malta ġewwa Għawdex ikollna l-ewwel study hub. Huwa kunċett illi jimmira biex iż-żgħażagħ tagħna jkollhom l-ispazju meħtieġ biex ikunu jistgħu jistudjaw fih, itejbu l-abbiltajiet tagħhom hemmhekk qed nagħtu sinjal importanti ħafna ta' kemm verament irridu nixprunaw u nsaħħu l-abbiltajiet u l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ tagħna. B'din l-inizjattiva ġiet milquha mill-laqda studentesca Għawċija il-GUG fejn intqal li dan hu pass sinifikanti. Dr. Abela ħabbar ukoll inizjattiva bejn il-Gvern u l-organizzazzjoni volontarja Rota fejn se jiġu installati 150 bicycle rack f'Għawdex sabiex jiġu promossi mezzi alternattivi ta' trasport kif ukoll l-importanza sportiva. Se ninstallaw 150 bicycle rack ġewwa Għawdex propju biex nipromuovu dawn il-mezzi alternattivi ta' trasport, l-użu tar-rota. Il-Prim Ministru stqar kemm huwa sabiħ li tara grupp ta' nies b'fehmiet differenti jinġabru flimkien biex jiktbu l-kapitlu li jmiss għal Malta Aqwa fejn nibqgħu nimbottaw il qudiem l-aspirazzjonijiet minkejja ċirkostanzi bla preċedent u r-realtajiet madwarna fosthom minħabba s-suq internazzjonali taż-żejt b'diffikultajiet anke fuq il-provvista tal-enerġija. Għal kif pajjiżna nistgħu nitħattu dwar kif se nkomplu nevalwaw lil pajjiżna kif anke ġie kkonfermat mill-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS Morningstar li tat l-aqwa rating lil pajjiżna. Innota kif barra minn xtutna hemm xokk internazzjonali iżda l-politika tal-Gvern Malti qed tagħti stabilità u garanzija lil familji u jkun ta' tarka hekk kif pajjiżna jagħti ċertezza fil-provvista kif ukoll fil-fatt li l-prezzijiet mhux se jogħlew. Nistgħu nagħmlu dan għax ikollok aħbar sabiħa bħal dik li kellna propju ftit tas-sigħat ilu nhar il-ġimgħa fejn Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali DBRS Morningstar tirrikonferma l-aqwa rating illi qattat lil pajjiżna. Dak ta' A high stabli. U x'wassala lil din l-aġenzija f'mument ta' tant taqlib internazzjonali illi tagħti ċertifikat tant qawwi lill-ekonomija tagħna. Kienu numru ta' konsiderazzjonijiet. Il-Prim Ministru semma wkoll kif il-master plan għall-isptar f'Għawdex jinsab fil-fażi finali tiegħu u ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se tinbeda r-rotta l-ġdida bejn Taslima, Buġibba u Għawdex. Dan fil-waqt li qal li llum l-ekonomija f'Għawdex qed tipproduċi biljun euro, jiġifieri jekk tliet darbit aktar milli kienet fl-2013, hekk kif dan il-Gvern wettaq investimenti ta' fejda fil-poplu Għawċi. Fil-fatt it-tkabbir ekonomiku f'Għawdex kien id-doppju tal-medja fl-Unjoni Ewropea filwaqt li hemm biss 90 persuna jirreġistraw. Il-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras ta' bidu għal dan il-Kongress fejn qal il-Partit Laburista fil-Gvern qed iwettaq il-ħolm filwaqt li enfasizza li Għawdex għandu jibqa' gżira ta' villaġġi. Bdejna mhux biss il-Kungress minn Għawdex, bdejna anke l-mixja tagħna l-viżjoni ta' Malta 2050 għax dejjem hemm minna kemm huwa l-qalbna Għawdex. U għal daqstant Prim Ministru, sħabi tal-amministrazzjoni, bi pjaċir kbir u b'sodisfazzjon niddikjara dan il-Kongress miftuħ. Grazzi.